Madwar 50 persuna fis-sena se jkunu qed jibbenefikaw minn trattament ġdid fejn il-musrana se tkun aktar protetta b'riżultat ta' nqas infjammazzjoni u bekk se tejjeb il-kwalità tal-ħajja ta' pazjenti bil-kanċer tal-prostata. Dan is-servizz magħruf bħala Rectal Spacers tħabbar mill-Ministru għas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva Joe Etienne Bela. Is-servizz se jingħata bis-semm tad-Dipartiment tar-Radjoloġija fl-Isptar Mater Dei u d-Dipartiment tal-Onkoloġija fl-Isptar Ser Anthony Mamo. Ġi spjegat li minħabba l-fatt li l-prostata u l-musrana jinsabu viċin xulxin, dan it-trattament ġdid se jassigura li r-raġġi li jingħataw għall-kanċer tal-prostata ma jagħmlux ħsara fil-musrana. Għaldaqstant it-trattament li se jingħata forma ta' ġel se jipproteġi l-musrana waqt it-terapija bir-radjazzjoni għall-kanċer tal-prostata. Dan servizz ġdid favur kwalità tal-ħajja aħjar għal pazjenti li jbatu bil-kanċer fil-prostata. B'din it-teknika ħankunu nipproteġu il-musrana minn raġġi li jiġu mogħtija fil-prostata biex jiġi trattat il-kanċer tal-prostata. Il-Ministru tas-Saħħa ratħajr lill-ispeċjalisti involuti u għalli dawn huma nies impenjati li jkomplu jintroduċu u joffru servizzi u trattamenti li minnhom igawdu l-pazjenti u jittejjeb is-servizz tas-saħħa offrut f'pajjiżna.